Ir-ristoranti qed jesperjenzaw daqqa ta' ħarta ikbar minn dik li esperjenzaw fil-bidu tal-pandemija. Dan ħareġ minn stħarriġ li sar mill-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Catering fejn wara l-effetti pożittivi tal-vouchers issa der tnaqqis drastiku ta' 40% tal-bejgħ. Dan it-tnaqqis beda jidher lejn l-aħħar ta' Settembru iżda fl-aħħar ġimgħa kien hemm nuqqas ikbar hekk kif bdew jiżdiedu sew in-numri ta' każijiet pożittivi. L-istess stħarriġ juri li dan it-tnaqqis der kemm minħabba l-fatt li l-Maltin huma konxji tat-tixrid tal-virus iżda wkoll qed joqogħdu attenti kif jonfqu il-flus minħabba l-inċertezza li nħolqot fil-pajjiż. Jekk is-sitwazzjoni tibqa' hekk, l-Assoċjazzjoni qed twissi li ta' negozji lokali se jkollhom jagħlqu b'mod permanenti bħalma diġà ġara fl-aħħar xhur. Huma qed jitolbu lill-Gvern għal iktar għajnuna fosthom biex jinħarġu aktar vouchers u biex ikun estiż il-wage supplement.